Fil-Belt Valletta s-sibt wara nofsinhar, eluf ta' nies imlew it-toroq prinċipali sabiex jiċċelebraw il-Malta Pride March. Din is-sena, il-Pride March sar fi sfond ta' kisbiet riċenti u bosta attendew biħġarhom. Fil-belt taħt ix-xemx tiżreġ, spikkat l-atmosfera festiva kollha kuluri, iżda fuq kollox dawk preżenti fissru kemm il-Pride March ta' din is-sena ifisser ħafna iżjed għalihom. Il-ġurnata tfisser ħafna, speċjalment wara daw is-snin ta' liġijiet ġodda li bidlu ħajjet tan-nies hija fejn pożittiva u li hawn ħafna nies hawnhekk ukoll li qabel bdejna huwa fejn pożittiv ukoll. Aħna hawnhekk il-Malta Gay Guides illum ġejna hawnhekk biex nissapportjaw din il-ġurnata. Bażikament aħna nemmnu u naħdmu wkoll fid-diversità u nemmnu wkoll li kulħadd fl-ugwaljanza u aħna t-tfal tagħna nixtiequ nrawmuhom biex jittilgħu f'dinja fejn ikun teżisti l-ugwaljanza u kif ukoll ikun hemm id-diversità. Bil-liġi l-ġdida li taċċetta żwieġ bejn koppji tal-istess sess kif ukoll riċentament bl-għażla tal-marka X fuq karti tal-identità u passaporti għal persuni transessuali, staqsina lil dawk preżenti dwar jekk il-Pride March jesponix iżjed il-persuni LGBTIQ għal diskriminazzjoni. Uħud qablu u oħrajn le, biex bekk komplew isawru mad-diversità sabiħa li ddominat fil-belt. Le, għaliex din il-Pride hija importanti mhux biss Malta, imma mad-dinja kollha tista' tgħid għaliex turi storja. Għalkemm illum għandna drittijiet bħal nies straight, ma jfissirx li minn dejjem kellna u tajjeb l-istorja tagħna ma ninsewwiex. Ovvjament id-diversità għandek mhux taħbiha u tiġiba mainstream, għandek tembrejsja għax bekk tibed tieħodha u tiċċerixxjaha, inti toħroġ ħafna aktar kulur, aktar vantaġġi. Il-ħajja sabiħa meta jkollha ħafna diversità mhux dejjem tiġi monotonija jgħidu hekk. Jalla jasal żmien li t-tfal ma jkollhomx għalfejn jgħidu ġenituri tagħhom li huma gay, li huma trans. Però nasbad dak iż-żmien għad tfadalna, ġifieri jalla jasal dak iż-żmien li ma jkollix għalfejn jkollna Pride.